Inqumu bil-wifqa u b'sens ta' gratitudni għal dak kollu li jogħġbu jagħmel magħna l-mulej matul dawn il-jiem li għaddew, inkantaw flimkien l-innu li jafu kulħadd li l-Alla bil-ferħ inkantaw. Li l-Alla bil-ferħ inkantaw, Anja taraddi l-ħajr nannu il-mulej, ħaners u dimu bil-ferwita ma f'qalbna, għannannu għanja ġdida li l-sid is-sema u l-ard. Li l-Alla bil-ferħ inkantaw, Anja taraddi l-ħajr nannu l-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. L-Apostli reġgħu lura għand Ġesu u qalulu x'kienu għamlu. Imbagħad ħadhom miegħu u nġabar magħhom ribbert jisimha Betsajda. Imma l-folol saru jafu u marru warajh. U laqahom u qatt ikellimhom fuq is-saltna ta' Alla u fejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Il-jum kien wasal biex jintemm, resqu lejh 12 u qalulu ibagħthom in-nies ħajmorru fl-irħula u rtsiset tal-qrib biex isibu fejn jistrieħu u jieklu xi ħaġa għax hawnhekk qegħdin f'post imwarrab. Iżda hu qalilhom għatuhom intom x'jieklu. Qalulu m'għandniex aktar minn 5 ħobsiet u 2 ħutiet. Jekk għall-inqas ma mmorrux aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha. Għax kien hemm madwar il-5,000 raġel. U qal lid-dixxipli tiegħu qegħduhom bil-qiegħda 50-50. Hekk għamlu u qiegħdu lil kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħal 5 ħobsiet u 2 ħutiet, refa' għajnejh lejn is-sema, berikhom u qasamhom u tawhom lid-dixxiepli biex inewluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xaba. U l-bċejjex tal-ħobs li kien fadal ġabruhom fit-12 qoffa. Il-kelma tal-mulej. Blajnuna tal-la wasalna għall-aħħar riflessjoni tagħna. Aħna tlaqna fil-bidu jekk tiftakru fl-ewwel ġurnata. B'affermazzjoni qawwija, b'sentenza qawwija ħafna wedna li l-Ewkaristija hija essenzjali għal ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minnha. U wedna wkoll illi mingħajr l-Ewkaristija in-nisrani ma jistax jgħix. Kemm sabiħa dik l-affermazzjoni tal-insara l-Kristjanità bitene fl-Afrika illi l-Imperu Roman, ir-Romani ma riduhomx jiċċelebraw l-Ewkaristija lil dawn in-nies u qalu aħna ma nistgħux ngħixu mingħajr Ewkaristija. Imma dan kollu xi fisser? Huwa paroli biss? Huwa diskors biss? Jew fih xi ftit tal-verità? U llejla jiena nixtieq li flimkien nippruvaw nifhmu il-verità ta' dan li n-nisrani ma jistax jgħix mingħajr Ewkaristija. U ħanejt xi ħaġa iżjed illejla iktar qawwija. Il-bniedem, kull bniedem, mhux in-nisrani biss. U ħanippruvaw nifhmu dejn. Allura jekk mhux in-nisrani biss, kważi mhix kwistjoni ta' fidi, imma kwistjoni ta' raġunament, ta' raġuni.
ta' sens komun. Il-bniedem ma jistax jgħix mingħajr Ewkaristija. Ħanimxu pass pass ma' sentenza waħda mill-Vanġelu li għadna kif smajna. Għadna kif rajna wieħed mis-6 rakkonti li hemm fil-Vanġelu, hemm 6 rakkonti fil-Vanġelu li jitkellem dwar, aħna bil-Malti ngħidula it-kattir tal-ħobs jew il-multiplikazzjoni tal-ħobs. Imma se naraw li dan it-titlu it-kattir tal-ħobs u żbaljat. Forsi fimna ħażin il-Vanġelu, jew forsi qbilna nifhmu hekk dan il-Vanġelu. Imma fil-fatt irid jgħid xi ħaġa differenti. Hija frażi sentenza li nisemgħuha f'kull qudiesa. U hija l-qofol, iċ-ċentru tal-Ewkaristija. U hija nazzarda ngħid, it-tifsira, is-sens, is-sinifikat tal-eżistenza tal-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minnha. U jekk aħna ma ngħixux dan il-vers, din is-sentenza, u ngħixu l-oppost kif normalment il-bniedem jagħmel, kif kważi aħna orjentati li nagħmlu awtomatikament mingħajr ma nindunaw. Ħajjitna tkun infern fuq l-art. Wieħed fuq l-art u ieħor wara din il-ħajja. Kif sfortunatament, fid-dinja nindunaw illi ħafna minna qegħdin nimxu din it-triq ta' dwejjaq, din it-triq ta' disperazzjoni, din it-triq tal-inkwiet, tat-toqol, din it-triq illi minkejja li nfittxu u nixtiequ li nkunu kuntenti, imma fil-fatt qegħdin insibu ruħna f'sitwazzjonijiet ta' dwejjaq, ta' tbatija, ta' għawċ u ta' għaks illi propju qegħdin nippruvaw naħarbu. Ħalli nippruvaw nimxu pass ma' din il-frażi ta' Ġesu. Mela Ġesu jieħu il-5 ħobżiet u ż-żewġ ħutiet. Ġesu ħa il-5 ħobżiet u ż-żewġ ħutiet, għandna 5 verbi importanti. ħa il-5 ħobżiet u ż-żewġ ħutiet, refa' għajnejh lejn is-sema, bierek, qasmu u tawlu. U mal-5 verbi li aħna nisimgħu f'kull qudiesa. U mal-5 verbi tal-Ewkaristija. Nistgħu ngħidu mingħajr ma nkunu inġebduha illi il-Vanġelu kollu kemm hu, l-Iskrittura kollha kemm hi, il-Bibbja kollha kemm hi mhumiex għajr tifsejr iktar fit-towl ta' dawn il-5 verbi. Ħanejdilkom ħaġa. L-ewwel kienet il-quddiesa, u mbagħad inkitbu il-kotba tal-Vanġelu, imbagħad inkitbu l-ittri, imbagħad inkitbet l-Atti tal-Apostli, imbagħad inkiteb l-Apokalissi, l-ewwel kienet il-quddiesa. U allura l-kitbiet ma kienux għajr spjegazzjoni, għajr mod ta' kif in-nies illi kienu dixxipli ta' Ġesu fl-ewwel snin, fl-ewwel żminijiet jifhmu din il-quddiesa. Allura dawn il-5 verbi huma ċ-ċentru mal-qofol tal-ħajja ta' kull nisrani, tal-ħajja ta' kull bniedem. Mela Ġesu l-ewwel verb, Ġesu jieħu il-5 ħobżiet u ż-żewġ ħutiet. Il-verb jieħu. Kieku jkollna nieqfu nirriflettu ftit. Aħna li qegħdin hawn nindunaw illi aħna ħadna kollox. Aħna rċivejna kollox, il-ġisem li għandna irċivejnieh. Il-mara jew ir-raġel li għandna irċivejnihom. It-tfal li għandna irċivejnihom. Is-saħħa jew in-nuqqas ta' saħħa li għandna irċivejnihom.
kollox irċivejna. Jew aħjar l-iktar affarijiet essenzjali tal-ħajja, u din tajjeb li nikkonvinċu rwieħna minnha, l-iktar affarijiet essenzjali tal-ħajja li ma tixtrihomx bil-flus, l-iktar affarijiet importanti tal-ħajja, dawn kollha irċivejnihom. Però aħna x'jiġrilna? Aħna ngħixu bl-illużjoni li mhux irċivejnihom, li akkwistajnihom. Mhux irċivejnihom bħala rigal, le, imma li ħdimna lihom u ġibnihom bidejna. Ngħixu f'din l-illużjoni. Hekk jew le. Meta l-Vanġelu għalilna li Ġesu jieħu il-ħobs u l-ħewt, qiegħed jgħidilna li Ġesu hu konxju, li Ġesu jaf, li Ġesu aware, konvint li kull ma hu u kull ma għandu irċevih. Ma ġab xejn bidejh, ma kwista xejn jew min jeddu, imma kollox irċieva bħala don, bħala rigal. Dejn dam il-differenza kbira kif nieħdu l-ħajja. Differenza kbira. Altru inqejs dak li għandi bħala rigal, bħala don, bħala xi ħaġa li rċivejt, kif fil-fattej din il-verità. U altru naqaf l-isbal ta' dnub oriġinali, dan kien id-dnub oriġinali. X'kien l-isbal ta' dnub oriġinali? Illi Adamu u Eva insew li kull ma kellhom madwarhom ġimgħat lilhom brigal, irriflettu naqra. Għalhekk Alla joħloq lil Adamu u l-Eva fis-sitt jum. Għaliex joħloqhom fis-sitt jum? Biex l-ewwel ilestilhom kollox. Il-muntanji, is-sema, l-art, is-siġar, l-annimali, l-ħxejjex, kollox. Imbagħad wara joħloq il-Adamu u l-Eva. Interessanti. Għax l-iskrittura meta tirrifletti fuqha tinduna li tirrakkonta il-verità tal-ħajja tagħna. Alla tagħna kollox. Alla ta' kollox, lilek, il-kull wieħed u l-kull waħda minna. Però aħna x'nagħmlu? Mingħajr ma nindunaw, immorru fl-illużjoni li kollox akkwistajna aħna. Mhux hekk biss li kollox huwa tagħna. Inħossuna mhux destinatarji ta' rigali, ta' don, nies li jirċevew rigali, doni, imma nħossuna proprjetarji. U dak li aħna rċivejna, Ġesu jieħu l-ħobs u l-ħewt, dak li aħna rċivejna, aħna nagħmluh tagħna, ir-raġel tiegħi, il-mara tiegħi, it-tfal tiegħi, il-proprjetà tiegħi, is-saħħa tiegħi, nagħmluh tagħna u nispiċċew għajjurejn għal xulxejn, f'kompetizzjoni ma' xulxejn, għaliex? Għax ngħixu bl-illużjoni illi min illużjoni oħra jkollu l-iktar, ikun l-iktar sew, l-iktar kuntent, l-iktar f'postu, l-iktar ma jonqsu xejn, illużjoni fuq illużjoni. U ninsew li aħna maħniex proprjetari. Dan sens komun, din mhix fidi. Dan sens komun. Din mhix fidi illi s-saħħa li għandi ma kwistajtix jien, anke jekk immur il-ġim u nistinka u noqgħod attent bid-dieta u b'kollox. Mhix fidi, sens komun. Sens komun. X'differenza tagħmel meta jien naċċetta nilqa' lili nnifsi bħala rigal minn Alla, jew inkella nħoss illi jien riżultat ta' kemm stinkajt jien, ta' kemm ħdimt jien, ta' kemm akkwistajt jien, x'differenza? Fejn qiegħda differenza? Jekk jien inħossni rigal, inħoss li jien irċivejt ħafna minn Alla, rigali, fosthom il-persuna tiegħi, allura l-ewwel qabel kollox xi ħaġa fundamentali li taqlalna ħafna nkwit fil-ħajja u ġġelna ma nkunux sew, twaqqana f'depression x'inhi li ma naċċettax lili nnifsi. Kemm ngħixu għadejn. Minix kuntent biha nnifsi u nħares lejn dik u nħares minn taħt lejn-ieħor u nħares minn fuq lejn-l-oħra u ngħid kieku bħal dik, kieku bħal dak, kieku daqs dak, kieku. L-ewwel sintomu illi jien
nibda ninsa illi jien rigal għalija nnifsi. L-mara tiegħi, tfal tiegħi, il-ġenituri tiegħi, il-familja tiegħi huma rigal. Il-proprjetà tiegħi hija rigal, il-kelma żbaljata proprjetà. Kieku proprjetà ta' veru, kieku tieħu kollox miegħek, kieku mhux tebew trejt. Kieku hawn mill-laqas il-containers kollha li hawn Malta għodex ma jservuh biex jieħodhom miegħu, fejn immorru raw sejrin. Tant kemm inkaxkru kemm inżidu affarijiet magħna x'min għalina illi dawk l-affarijiet li se jagħtuna sens. U se jagħmluni iktar kuntentu fil-fatt ma jagħmluniex. Hekk jew le, fil-fatt ma jagħmluniex. Ma jagħmluniex. Ma jagħmluniex. Allura l-ewwel talima tal-Ewkaristija illi kull ma jien u kull ma għandi u kull ma aħna kollu rċivejnih b'rigal. X'differenza tagħmel jekk inti tieqaf u tirrifletti u tgħid kos kemm irċivejt rigali, kemm hi xi ħaġa sabiħa u li l-persuna tiegħi hija rigali mingħand Alla. Jew inkella niffoka u ngħid tonqosti dik, tonqosti l-oħra u jien m'iniex bħal dak u jien m'iniex bħal ieħor u nispiċċa rrid bħala dam, ninsa li għandi ġnien kollu siġar u kollu frott u neħel ma siġra waħda u rid nagħmilha tiegħi wkoll dik. Għadam. U nikol mill-frott tas-siġra u ninkettax minn dak il-frott tas-siġra u ninsa ir-rigali li Alla tani. Ngħix il-gidba li jien ma rċivejtx. Noqogħdu naqra attenti għax aħna nerġa' ngħidha, aħna nisbaljaw mhux għax aħna ħżiena, nisbaljaw għax ma nafux. Skużawni l-kelma, għax kultant inkunu ignoranti. Għalhekk nisbaljaw, għalhekk naqgħu fl-isbalji fid-dnubiet. X'jiġri meta jien inkun konxu li rċivejt ħafna, x'jiġri? Nerfa' għajnejja lejn min? Lejn dak li tani r-rigali. U Ġesu hekk jagħmel, jerfa' għajnejh lejn is-sema. Nerfa' għajnejja lejn dak jekk jien konxu li rċevejt ħafna. Għaliex? Irriflettu naqra. Irriflettu ftit. Meta jien ħsiebni biex nakkwista, il-persuni ma jibqgħux importanti għalija, imma jsir importanti l-oġġett. Ngħidulu fetiċiżmu. X'jiġifieri fetiċiżmu? Meta jien nitqanqal u neċċita ruħi mhux bil-persuna imma bl-oġġetti. Nispiċċa marbut ma'allaq mal-oġġett, mal-karozza, mal-kont il-bank, mal-proprjetà, mhux il-persuna. Għax naħseb li l-oġġett se jimla l-qalb, fil-fatt il-persuni jimlew il-qalb. U x'inħares il-fuq? Inħares iktar l-isfel. U lejn l-oġġetti u nispiċċa xekk kważi attent li ma taħrab li xi ħaġa minn dawk l-oġġetti. Imma min jaf li rċieva ħafna. Min hu konxu li rċieva ħafna li hu destinatarju ta' rigali, iħares lejn dak li mejjel idu biex jagħtini r-rigal. Għalhekk iħares il-fuq. Għalhekk iħares il-fuq Ġesu. Il-Kardinal Cantalamessa għadu mimli bl-omor, kien predikatur tal-Papa, issa waqaf. Kien jgħid jien nistaġeb kif aħna aktar ma nikbru, flok li nitawġu lura u nħarsu l-fuq għax aħna sejrin il-fuq, nitawġu iktar l-isfel u nħarsu l-isfel kważi ara xi ħadd iħarrikna minn hawn. Ara xi ħadd kien jgħidha bit-chiding, però tagħmel ħafna sens ukoll. Flok li nitawġu l-fuq, niffukaw il-fuq, nitawġu l-isfel. Jekk jien konvint li rċivejt li Alla tani rigali, allura jien inħares lejh. Jekk jien inħoss li akkwistajt, nispiċċa ffukat imwaħħal mal-oġġetti u ma nikkalkulax mhux biss il-persuna tal-lem, ma qas il-persuni li għandu qudiemi. U nibda nagħti u xek minn gbejja biex ngħaddi. U qed ngħixu sfortunatament f'dinja ta' dan it-tejp ta' fawx. F'dinja ta' dan it-tejp, dinja li mbagħad tibda tibża
dinja mdejqa, dinja mtaqla, dinja li qatt mhu biżżejjed, dinja li qatt mhu kuntenta. Il-maqlub tal-Ewkaristija, hekk iġibna l-maqlub tal-Ewkaristija. L-Ewkaristija jdan l-atteġġament ta' Ġesu li jirċieva r-rigali u li jħares lejn is-sema. U jkompli t-tielet verb. X'jagħmel Ġesu? Ibirek. It-tielet verb, x'jiġifieri jbierek? Jekk jien irċivejt ħafna u jekk jien naraf li hemm xi ħadd li jħobbni ħafna u għalhekk tani u dawn ir-rigali li għandu mhumiex sinjal tal-imħabba tiegħu, allura jien x'nagħmel nirringrazzjah. Nirringrazzja. Ngħix b'sens ta' gratitudni, mhux b'sens ta' dwejjaq. Din il-mistoqsija nħobb nagħmilha ħafna, forsi smajtuni nagħmilha xi darba. Tafu x'inhu l-maqlub tal-li tbierek, tafu x'inhu l-maqlub tal-li tirringrazzja, tbierek u tirringrazzja huma l-istess ħaġa. X'inhu l-maqlub tal-li tirringrazzja? Tafu x'inhu l-maqlub tal-li tirringrazzja? Għaw xi ħadd jaf żgur. Għaw xi ħadd jgħallem il-Malti, l-opposites konna ngħidulhom. Tafu għax ma nafuwiex, għax qatt ma nagħmluha. Idgergejr il-maqlub ta' ringrazzjament. Idgergejr il-maqlub ta' ringrazzjament. Meta jien nibda neqret, qisu kulħadd għandu d-dejn miegħi. Qisu id-dinja għandha d-dejn miegħi. Ninsa dak li rċivejt u nifoka biss fuq dak li jien jidirli li jonqosni, li rrid nakkwista għaliex. Għax minix konxju, għax ngħix il-gidba li jien ma rċivejtx. Gidba kbira. U allura Ġesu konvint li rċieva iħares lejn il-missier u jbierek. Interessanti ħafna x'differenza tagħmel il-ħajja meta aħna ngħixuha bħalli kieku rċivejna ħafna jew meta ngħixuha bħalli kieku jonqosna ħafna. Mhix kwistjoni ta' kwantità ta' kemm għandek jew m'għandekx, imma hi kwistjoni ta' għajnejn kif tħares lejn il-ħajja. Mhix kwistjoni ta' kemm fil-fatt għandek flus il-bank, mhix dik il-kwistjoni. Imma kwistjoni ta' kemm int tikkuntenta ruħek b'dak li int. Kwistjoni ta' kemm int konxju illi mhux int is-sejt ta' ħajtek, mhux int il-proprjetarju ta' dak li għandek, mhux int bil-merti tiegħek li ġibtu li akkwistajtu li ħdimt, tgħidu sewwa ħdimt. Mhux int, imma jien irċivejt ħafna. Jien irċivejt ħafna rigali. Hemmhekk qiegħed it-trikk. Kemm jien konxju li rċivejt. U x'jagħmel Ġesu wara li jbierek x'jagħmel? Wara li jbierek Ġesu, wara li jbierek lil Alla, wara li jgħix il-ħajja tiegħu b'sens ta' ratti l-ħajr ta' ringrazzjament. Kważi u x'hekk. Min jgħix b'sens ta' ringrazzjament, jgħix ferħan, jgħix kuntent. Min jgħix u x'hekk fil-klima ta' tgergejr, ħajjix imdejjaq u jdejjaq. Jew mhux hekk. Ara x'differenza, Allura l-Ewkaristija, ippruvaw riflettu naqra. L-Ewkaristija kif tista' tbiddel lil ħajjitna. Għax din l-Ewkaristija li aħna nieħdu sehem fiha kull meta niġu hawnhekk nisemgħu il-quddiesa, imma kull meta nifhmuha l-Ewkaristija, kull meta ngħixuha l-Ewkaristija, kull meta nindunaw li Ġesu ħadak il-ħobs, ħares lejn is-sema, irringrazzja bielku, qasmu il-verb li jmiss, tawlna, u stess, inqasam u tqassam, għax jaf li rċieva kollox mingħand il-missier biex aħna ngħixu bih. U stess isir il-ħajja tagħna. Mela r-raba verb qasam. Jekk jien naf li rċivejt, u jekk jien naf li jiena m'iniex proprjetarju, jekk jien naf li jiena destinatarju ta' rigali kbar, allura nqassam dak li hu tiegħi u tal-oħrajn.
Min jaf xaħna nħossu ġofina, dak li tiegħi tiegħi sewwa wkoll tiegħi u tal-oħrajn. Dak li tiegħi u tal-oħrajn. Imma jien naf ukoll li dak li tal-oħrajn meta jkolli bżonn se jkun tiegħi wkoll. Dak li tal-oħrajn meta jkolli bżonn se jkun tiegħi wkoll. Dak li hawn fid-dinja jekk ngħixu l-Ewkaristija ma jsirx oġġett ta' diviżjoni, ma jsirx oġġett ta' konflitti, imma jsir oġġett ta' kondiviżjoni u ta' għaqda u ta' fraternità. Ippruvaw irriflettu ftit fuq familja aħwa li dak li għandhom jista' jservihom jew biex jingħaqdu aktar flimkien u jgħidu isma' aħna dan li għandna rridu naqsmuh flimkien u noqogħdu attenti biex nagħmlu kuntenti l xulxejn għax irċivejnieh minn ta' qabilna. Jew inkella kikun hemm xi ħadd jew xi wħud u dak li għandhom dak li baqa' jispiċċa jrid jakkapparrah, jrid jaħtfu, jrid jaħdmu. X'jiġri x'differenza? X'jiġri m'aħniex nitkellmu fuq teoriji ta' fawx, qed nitkellmu fuq il-ħajja ta' kuljum. Ara taħsbu li l-Ewkaristija xi ħaġa mis-sema l-fuq, l-Ewkaristija hi l-ħajja ta' kuljum, dak li kif se ngħix għada jien, kif se ngħix il-lejla, din l-Ewkaristija. Jekk jien ngħix imwerwer li xi ħadd se jħoddi dak li għandi, jew jekk jien ngħix kuntent li nista' naqsam dak li għandi mal-oħrajn. Din l-Ewkaristija. Kemm għandu raġun Ġesu? Kemm sabiħa l-fidi tagħna? Kemm challenging, kemm sfida biex ngħixuha, kemm hu faċli nisimgħu u nifhmu u kemm hu diffiċli mbagħad impoġġu fil-prattika dak li nisimgħu u nwettqu. Però huwa possibbli, huwa possibbli. Huwa possibbli. Intom stess fit-triq tagħkom tistgħu tħarsu jew nies li jiġu minnkom tistgħu tħarsu lejn nies illi jafu li rċevew, kuntenti bli rċevew, ma jiddejqux biex jaqsmu dak li għandhom għalmenu fil-mument u nies oħrajn illi jibżgħu li ħajmutu bil-ġuħ. U forse qegħdin saqjhom fil-qabar. Mela Ġesu jieħu l-ħobs, iħares lejn is-sema, jirringrazzja jbierek, jaqsam u jagħti. Dan kien it-tajmija tal-nofsija kuljum, allura meta fakkarni li xi darba tim trid iżjed allura. Mhux se nagħmlu ġie moħħ issa ta' ġifieri. Ija. Ħa nispiċċa b'daqsxejn ta' storja li nafuha kollha kemm aħna. Però nixtieq nidħlu fis-sens tagħha ta' veru fil-qosor ħafna. Intom tiftakru għandna fl-10 ta' frar niċċelebraw fl-10 ta' frar. Il-miġġa ta' San Pawl fostna mhux hekk. U tiftakru biex wasal San Pawl Malta x'battika tagħha. U kemm kien hemm maltemp Salluqa stess li rajna ħafna minnu u rajna minnu għax intom għandkom il-ktieb tal-Vanġelu ta' Salluqa, għalhekk għażilt li nifoka fuq Salluqa. Salluqa stess jirrakkonta kif għal 14 il-ġurnata sħaħ mingħajr dawl tax-xemx u dawl tal-qamar minħabba l-maltemp ikraħ li kien hemm 14 il-ġurnata sħaħ ma kinux jafu fejn sejrin. Il-ġifen kien mitluf. Sa dan it-tant isemewha. Sa dan it-tant San Pawl jirrakkonta li dan il-ġifen Salluqa jikteb, jirrakkonta li dan il-ġifen kien mimli bil-qam, dan kien ġifen tal-qama. Mimli bil-qama. Ekku jien nistħajla fi tixbija tad-dinja, dinja mimlija bil-qam, għaddejja miexja, mal-kurrent imma bla direzzjoni, ma nafux fejn ħana sejrin. Ma nafux fejn, kultant mingħajr kontroll. U biża kbir fuq dan il-ġifen, biża kbir li ħadd iġri xi ħaġa. U aktar ma nibżgħu aktar
idejna jħadnu l-qamħ. Għax għalmenu għandna l-qamħ, imma illużjoni kbira. Għax il-qamħ mhux se jsalvana. Il-qamħ mhux se jsalvana. Tant illi jgħidilna rati tal-Apostli sal-Luqa kellhom jarmu l-qamħ il-baħar biex jisalvaw. U salvawhom lil dawk li kien hemm fuq il-ġifen, kemm sabiħa 276 ruħ, salvawhom San Pawl bil-wieqfa ġo dak il-maltemp. Wara 14 il-ġurnata fidlam u jgħidilhom għamlu l-qalb. Jgħidilna rati tal-Apostli qabad il-ħobs. Ħal ħobs. Ħares lejn is-sema. Ratti l-ħajr birek. Qasmu tawlu. San Pawl jagħmel l-Ewkaristija u joqrob lejn il-gżejjer tagħna u joqrob lejn in-nawfraġġju illi lilna kien il-grazzja, kien id-don li rċevejna tal-fidi li qegħdin nitkellmu fuqha dawn il-ġranet. U n-nies irmew dak kollu li kien żejjed fuq il-ġifen fost l-oħrajn il-qamħ. Hija xbija imma xbija għalina ikona sabiħa ħafna ta' x'inhu l-iktar essenzjali biex ngħixu ta' nies salvati. Nies ħielsa. Ma jfissirx li l-murġit li għandna mhux hekk qed ngħidu. Ma jfissirx li ma naħdmux ma nistinkarx mhux hekk qed ngħidu. Però jiena nħoss li tħallna ftit u bħali tħossu intom kollha kemm aħna. Tħallna ftit bħala poplu Malti u Awċi. F'din l-illużjoni li iktar ma jkellek, iktar tkun kuntent. Imma fil-fatt aħna nafu li hemm proverbju ta' missirijietna li ma kellhomx imma kienu jafu x'inhu ma jgħidu li iktar ma jkellek, iktar trid. Iktar ma jkellek, iktar trid. Inħoss li tħallna ftit f'din id-dinamika, f'din il-loġika, mhux hekk. Anki ċertu drawwiet ġodda li daħħalna f'pajjiżna. Mingħajr ma nikkundannaw il-kontemporanjetà ta' il-modernità. X'qed nagħmluhom liż-żgħażagħ tagħna? Illi biex tkun kuntent, biex tkun sewrit ikollok il-flus. Għax inkella ma jkollokx biex tixtri l-ħaxixa u biex tixtri droga. Dak li qed nagħmluhom liż-żgħażagħ. Qed nagħmluhom liż-żgħażagħ tagħna li takkwista. Qed nagħmluhom iż-żgħażagħ tagħna li m'għandhomx il-kapaċità fihom infushom, ma rċivejniex il-kapaċità aħna fina nfusna li nkunu sew anki mingħajr droga, anki mingħajr ma nħallsu. Araw id-dinamika diabolika tax-xitan. Mbagħad ngħidu x-xitan ma jeżistix, xitan ma jeżistix bil-qrown u iswed, xitan jeżisti b'ħafna modi oħrajn, iktar sottili. Qatt ma jidher bil-qrown u iswed għax kulħadd jaħarbu. Hija l-loġika totalment bil-maqlub ta' dak li jallimna l-Vanġelu. Inti rċivejt ħafna. Waqt li d-dinja tgħidlek inti għadek erwien, inti għadek ma kwistajt xejn, ma jkollokx 2 degrees jew 3 degrees, ma jkollokx xogħol li taqlaq inti ma rċivejt xejn, ma qlajt xejn. U dik li inti ma qlajt xejn, m'għandek xejn, ma rċivejt xejn, iġġorra ħajtek kollha u tasal sal-qabar imdejjaq. Imdejjaq. Waqt li Ġesu jgħidlek inti ħieles, inti jiben tal, inti rċivejt ħafna. X'differenza tagħmel? Inti jiben, aħna wlied, aħna wlied. Aħna wlied. U allura ħwa ta' xulxejn. Ħan jiqafaw x'inhi qiegħed jagħmel, ħa nagħmlu ftit adorazzjoni jew nitolbuh lil mulej. U jiena nistenilkom nixtieqilkom hekk li tgħidu minn dawn il-5 ijiem hekk li kontu hawn nirringrazzjakom mill-qalb għax kontu dejjem hawnhekk, tieħdu paċenzja anke bli qed ngħid. Minn dawn il-5 ijiem ħanieħu xi ħaġa waħda biss, waħda li forsi fimta u naħseb hekk total ħajti dejn. U nipprova nitlob ftit fuqha fil-ġranet tar-randan li baqa' u nitlob lill-Alla mal-ġimgħa l-kbira u lejt li ġejjin dal-waqt biex lili wkoll qajjimni ma' Ġesu fija f'din il-ħaġa waħda. Biex jien ukoll nagħmel esperjenza tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Forsi mmewwet xi ħaġa fija imma nkun ħanqom żgur miegħu għal-ħajja isbaħ għal-ħajja aħjar.
ارفع عينيك عون جيسو المولي ميل قديمو ليلو إيمو إيل فدي السلطان كبير عني قلتي فيه ti gloria, gloria, liretareit, ti gloria, savia vonia, liretareit. Nixtieq b'xewqa kbira li jinkun magħkom għalilna Ġesu. U għalhekk se nagħmel din l-ikla l-ġdida tal-għid l-Ewkaristija l-Qudiesa biex nagħtikom il-ħajja vera. Biex tgħixu kuntenti f'lena, tgħixu dak li intom u li il-Missier maħbubin minnu. U għalhekk nieħu l-ħobs, nirċievi l-ħobs, nirċievi kollox mingħand il-Missier u nirringrazzjah, nrodlu ħajr. Niffoka iktar fuq dak li tani l-Missier milli fuq dak li jonqosni. Għalhekk inħares lejh, inħares lejn għajnejh mimlijin ħnina u mħabba lejja. U nirringrazzjah imbierku u ngħix ħajti b'sens kbir ta' rikonoxxenza, b'sens kbir ta' ferħ. Għax jien irċivejt ħafna, jien maħbub mill-Missier. U l-arċivejt, jiena naqsam dak li rċivejt. Nagħti minn dak li rċivejt. Għax il-Missier mhux se jinsini, mhux se jħallini waħdi. Għatini mulej Ġesu, din il-ħajja tiegħek, din il-ħajja li tgħix int. Din il-ħajja li llum għadek tgħix int miegħi, tagħtini lilek innifsek kontinwament. Kemm hu rigal kbir. Għatini li tant inħossa din l-lotja, tant inħossu dan ir-rigal tiegħek li jiena wkoll bil-limiti tiegħi, bid-nubit tiegħi, bid-djufiet tiegħi, insir rigal għar-raġel, għall-mara, għat-tfal, għall-ġenituri tiegħi, għall-ħuti, insir rigal. Din hi l-ħajja. Inti għalhekk ħlaqtni biex ngħix din il-kuntentizza, din il-paċi. Nirringrazzjak li tatina dan kollu, tallimna dan kollu, tejna nagħmlu esperjenza ta' dan kollu fl-Ewkaristija. Dal-misteru arkub tejna, ejjew mela naduraw, u qudimi riti ġodda, surit qodma jispiċċaw, bitwemmin ġo qalbna nossu, dak l-istess Missier roddu liber, qalbna kollha kull tifhim, lejhom għad-verik qalbna, imma bidna l-vujti, lill-Ispirtu li ġej minnhom, ħajru kol ġejjin għasbir. Amen. Nitolbu
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għad-destiju, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira u Alla Marija Santisma, imbirek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddissin kollha tiegħu. Fil-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija nixtieq illi nuri l-apprezzament tiegħi għall preżenza sabiħa tagħkom. Tixed ħafna din, kemm għandna familji fil-parroċċja tagħna li jippruvaw jibnu l-familja tagħhom fuq il-kelma tal-Alla. Fl-aħħar, iżda hekk mhux l-inqas, grazzi speċjali ħafna lill-Isqof tagħna Anton ta' din il-ġimgħa li qasam magħna u quddiem Ġesu Ewkaristija inweduh illi nakkumpanjawh bit-talb tagħna u jixtieq ukoll illi nagħtuh ċabċipa għaliex le. Faħru l-mulej intom x'nus kollha, segu popli kollha, għax kbira jitjubitu magħna, u kelmet il-mulej iddum għal dejjem. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien il-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem.